il-laqwa ta' YouTube għal service ieħor ġewwa River of Love il-lejla, it-tifla tiegħi ħadd titkellem, tifla minn din il-familja River of Love Romina li hija parti minn din ix-xirka minn din il-familja għal madwar 5 snin u żgur hija armata sewwa għax hija waħda minn dawk li tħobb il-kelma tagħha tħobb il-mulej, isimgħu il-kelma tal-mulej minn fomma, il-mulej jużak il-lejla għall-aħwa dawk kollha li ħajseguna l-lejla. God bless you. Thank you, Pastor. U nirringrazzja wkoll il-mulej li bil-glorja tiegħu jiena għadni ħajja għax għaddejt minn żminijiet ħafna diffiċli u qiegħda hekk biex nagħti glorja lilu u nwassal il-messaġġ ukoll għal dak li tafali fuq qalbi għalikom. Grazzi Ġesu. U nixtieq ngħidilkom ukoll li minn hawn fuq tidru vera sbieħ and you are wonderfully and fearfully made because you are made in the image of God. Hallelujah. Mela ħanibda b'testimonjanza. Għamilt żmien kont għaddejja minn diffikultajiet fil-ħajja tiegħi li kont nfittex lil għajnuna imma dejjem sibt bibien magħluqa f'wiċċi. U pjuttost kienu meta kont niftaħ qalbi ma' ħadd ieħor kienu jdawruha kontrija. Lil-mulej fil-deep down kont inħoss li hemm il-mulej, hemm xi ħadd qed qiegħed fil-għoli, qed jinnota kollox u għandu l-qawwa li jista' jgħinni. U kont insaqsih, ma tgħidlu ma fejn qiegħed mulej. Mela darba fost l-oħrajn kont qed qalbi ma flaħx ngħix iżjed fis-sitwazzjoni li kont fiha jiena u rrid nikkommetti suwiċidju. Li qbad lill-karozza insuq għalaqt għajnejja għafast il-pedala tal-gass s'isfel u għedt niġi fejn niġi, naħbad fejn naħbad, ma niflaħx iżjed, irrid nikkommetti, irrid nitlaq. Waqqafni leħen, nkun għaddejja bil-karozza hekk, waqqafni leħen minn hawnhekk. Issa qiegħda waħdi fil-karozza sewwa, indawwar rasi u ma nara lil ħadd. Għaddam ġimini dan leħen. U nisma' hekk imma powerful kienet għalli tpaxxihomx. U ikkalmajt, għamilt U-turn, islowjajt u mort id-dar lura. Nikbi? Anyway. Darba fost l-oħrajn ukoll il-television kien jgħid fuq smash u il-problemi baqgħu għaddejjin daw żminijiet. U jiena għaddejja minn quddiem it-television. U kemm qed titkellem leħen ta' raġel, jiena dimma qed naraħ it-television, ġifieri wiċċi kien jagħtem u television kien jagħtem. U qed nisma' xi ħadd qed titkellem fuq Ġesu Kristu. Qatt mill-għada dak kemm qed titkellem tajjeb jien. U inħares ta' fil-minnara, grazzi Ġesu, lill-pastor. Grazzi mulej li ġurnata pastor tiegħi. U kif qed nisma' jiena u għattilla jiena rrid dak it-tagħlim li qed jgħallemhom. U kif qed niżel għajnejja biex nara l-address u telefon number ħalli l-mur, nisma' jiġi membru ta' xi ħadd tal-familja tiegħi jaqbad il-remote control u jqallibuli għattilla. Intant speċi anyway, u għaddiet insomma jiena għaddejja bil-problemi. Għadda żmien u rġajt mulej fejn qiegħed u kien qed appoġġili fuq qalbi biex immur għand ċertu hairdresser insomma u kull ma bdejt immur u bdew idoqqu il-praise and worship u t-tifħir u għalija bdejt insaqsi da songs daw il-praise daw x'inhu ma daw. U bdew speċi bib miftuħ għalija u bdew jevanġelizzawni. Issa jiena tinsawx li għaddejja minn daw il-problemi u kienu jgħiduli ejja. U jiena ngħidilhom le, ħajgħaddu daw il-problemi u niġi. Imma rali u għadda żmien u l-problemi għadhom hemm. Mbagħad wieħed minnhom żomma rġajt mort u persuna f'daqqa waħda dan qalli imminti x'int tistenna ejja x'għandek x'tagħmel għada. U għattara ħammur. U wara ċertu żmien jgħaddi żmien, wara ċertu jgħaddi żmien insomma u ninduna jarrafni l-mulej li dak Ġesu fih li manifesta fih dik il-persuna u qed jgħid imma x'inti tagħmel dak it-toqol kollu fuqek x'inti tagħmel mingħajri ejja għandi u jiena nserħek minn dak it-toqol agħtini l-madma tiegħek għax inti ma tifilħux dak it-toqol dak il-madma tiegħi huwa ħafif. Halleluja, grazzi Ġesu. Grazzi Messi.
Mela bat l-għada mur insomma u għallu li wara s-service daru miegħi u għallu li biex ngħid it-talba tas-salvazzjoni. U jiena bl-eċitament, wow, sitt il-mulej, u bl-eċitament għallu li issa jgħid it-talba tas-salvazzjoni. Jiena bl-eċitament bdejt ngħid it-talba tas-salvazzjoni repetuta. Qed nirrepeti dak qed jgħidu jiena nirrepeti ma nafx hekk. Ma naf li ħriex ferħana ħantir. Insomma, bat jgħaddu 3 xhur għadu fil-bidu tiegħi kien fi żmien ta' 2012 li bħala Kristjana li sibt il-Ġesu. Jgħaddu 3 xhur u tax-xogħol iddeċidew li iħadmuni għal xarejn sħaħ. Long hours, bil-weekends, bil-festi, b'kollox, għat memx tagħmel issa għandi xarejn ma nersaqx lej il-fellowship lej il-komunità. U dejjem kelli f'moħħi li kif jispiċċaw daw ix-xarejn immur għax bdejt nħossni nieqsa minn dat talim. Insomma, jgħaddu x-xarejn immur lura u wara l-fellowship tiġi waħda u qalt li wara s-service insomma ġiet waħda qalt li isma' qalt li inti Romina għati li għajn ġabet li l-kelma, il-Bibja, qalt li għax rajtek viżjoni. U fuq rajt wiċċek, u fuq wiċċek rajt skrittura. Għatti lej, ġara, u bdejt nitried dak il-ħin, da tamil xi ħaġa ħażina, jien x'għamilt ħażin. Qalt li mela jiftħu di għax wow. Fetħet il-Bibja f'Revelazzjoni 3:15. U qalt li hekk. Dan qalt li messaġġ minn il-mulej għalik. Għalt li naf l-emejjer tiegħek li la jint kisaħ u laqqas sħun. Xtaqtek kisaħ jew sħun. Hekk mela billi int fitel u la kisaħ u laqqas sħun jien nobsqok minn fommi. Għalt la x'inhu jien. Qalt li jien dak il-ħin u ngħidlek il-verità waqgħet biża' kbira. Għalt la le tajt la jiena rrid il-mulej, għalt la jiena ma rridx li jobżoqni il-mulej. U għalt la xirrid nagħmel mela biex il-mulej, u by the way, għattila biex nġib ġieħi l-ura, għattila isma, għattila ma jiena, ma milċej ħazin, għattila jiena xol kont, ma noqtolx, ma nikdibx, ma nisraqx, għattila jien tajba, u għal li ħalqi. Għattili, jekk inti tajba, int mela Ġesu ġi għal xej għalik, summa dak il-ħin. Batattila mela min ta' jiena qed nittriet u qad biża' kbira fuqi, bdejt inħoss l-adam ta' ġismi jittriet kollu, bdejt imtemtem għattila mela jinxirrit nagħmel mela biex noġob lill-Alla biex ma jobżoqnix. U qalt li ara naqra kif jarana l-mulej ta' fil-sewwa tagħna mhux ta' b'xejn fluqa 16-15 dak li hu molli quddiem il-bniedem huwa miskerraħ quddiem Alla. U f'Iżajja 64, 5 u ċertu kodba f'ċapter 6 jgħidlek is-sewwa kollu tagħna sar bħal ċarruta maħmuġa l-kol nittajru bħal werqa iġorna mar-riħ. U dak il-ħin għattila jgħidli xirrid nagħmel ta' għattila xi ma rridx il-mulej jobżoqni, għattila jiena rrid nider sew qudiemu, issa da li għalija jien fajnejja qed nagħmel xejn ħażin. Imma l-mulej ċarruta maħmuġa u qalt li hekk batt il-bajrok kważi nitriet f'idejja, qalt li ibda aqra l-Bibja kuljum, ibda itlob kuljum, aħfer dak li weġġawk, ix-xierek, għattilha xi ġifieri nix-xierek, qalt li jagħmilha mal-Kristjani, ħalli bit-testimonjanza tagħhom tissoda. Qalt li isma' l-preachers, qalt li ejja isma' l-preachers kuljum u tfallix, qalt li ħalli il-fidi tiegħek bil-fidi tikber il-smieħ jikber bil-fidi. ċaw il-fidi tikber bil-smieħ, Romans 10:17. U faħħar il-mulej. U ngħidlek minn dakinhar, anzi dakinhar stess immur id-dar. Inżilt għall-kubtejja. U għajt, wiċċi mal-art, nikpi, għatlu mulej, aħfirli, u nikpi ta' amma, aħfirli, għatlu daqsek, nider daqsek, ek u dimek, tantint għaddis. Insomma, u kħan kompli naqra, ximbat bdejt naqra ekara, fej jgħidlek,
ħankompli fl-istess l-iskrittura, ek mela billi intfitelu la kisa ħu l-qasħun, jina ilek minn fommi, għax intejt jien għani u stanejt, u ma naħtiġ xejn, u ma tafx li inti msejken, u makus, u fqir, u għama, u werri, natik pari li tixtri minn għandi deb imsoffi bin-nar biex tistana u il-bis bojot biex tilbes u biex ma jidrirċ lajb tal-lera tijak. U tidlek għajnek bil-koll biex tista tara li dak kollu li nħobbom, dak kollu li nħobbom, inċanfarom, inwiddibom, tħeġġeġ mela u indem, ara jien qiegħed fil-bib u nħabbat. Jekk xi ħadd jisma' leħni u jiftaħ il-bib, nidħol għandu u nikol miegħu u miegħi. Lil dak li jirbaħ nagħtih joqgħod miegħi fuq it-tron tiegħi bħal ma rbaħt jien ukoll u qgħad bil-qiegħda ma' missieri fuq it-tron tiegħu minn għandu widnejn ħajjisma' dak li jgħid l-Ispiritu tal-Mulej. Halleluja. Gloria lilek Mulej. Sama minn dakinhar imbagħad peress li din l-iskrittura xxejkjatni, I never looked back. Għaddew dawk il-5 xhur, minn dawk il-5 xhur ta' 2012, I never looked back. Bejt naqra l-Bibbja, bejt nitlob, kull fejn nkun infaħħar il-Mulej, jekk qed insuq infaħħar il-Mulej, nkun fejn nkun jekk qed inkun man nies infaħħar il-Mulej. Halleluja, kemm għandna bżonnu lill-missier, kull ħin u kull mument. Grazzi missier. Halleluja. Aħwa kemm hija importanti li taqra l-kelma talla. Jekk ma taqrax il-kelma talla, ma tkunx taf minnu Ġesu, ma tkunx taf kif titlob, ma tkunx taf kif tiddikjara l-kelma, ma tkunx taf il-wedid talla fuq ħajtek, ma jkollokx intimità ħajja, ma jkollokx relazzjoni ħajja ma' Kristu, ma twettaqx il-pjan talla fuq ħajtek, ma tkunx taf x'jħobb, ma tkunx taf x'jobod. Kif ħatkun taf biex toġbu. Ġesu huwa triq il-ħajja u l-verità u ħadd ma jmur għand il-missier ħlif bih. John 14, ħommurru John. 14-16, Mela, Deuteronomju 8:3 u Mattew 4:4. Il-bniedem ma jgħix fuq il-ħobż biss, iżda fuq kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Kif tista' ma tistax taqra l-Bibbja biex tkun tista' tintela bil-kelma tiegħu. U l-importanza tat-talb, halleluja, kemm importanti t-talb. It-talb irid ikun parti ta' ħajja mill-ħajja Kristjana. Ġesu li hu Alla stess talab ta' kemm iżjed u iżjed aħna li għandna bżonn lil Mulej kull nifs li nieħdu. Mela, Ġesu stess wissina wkoll anke fl-ittri tal-Evanġelisti billi jgħidilna anke f'Luqa 11:9-11 itolbu jingħatalkom, fittxu ssibu, ħabtu jinfetħilkom għax min jitlob jaqla, min ifittex isib u min jħabbat jinfetaħlu. F'Luqa 8:1 għalilhom parabola u biex juri lill-bnied għalilhom parabola biex juri lill-bnedmin għandhom jitolbu dejjem u ma jaqtawx qalbhom. Pawlu jwissi wkoll f'Kolossin 4:2 komplu fit-talb u wisru fih bratti l-ħajr. 1 Tessalonikin 16:18 itolbu bla ma tieqfu, roddu ħajr f'kollox għax din hija rrida talla fi Kristu Ġesu għalikom. Glorja lilek Mulej. U wkoll Mattew 6:5 għalilhom Ġesu titolbux bħal l-ipokriti, titolbux bħal pagani, iżda itolbu hekk. Mbagħad għalilhom kif jitolbu. Issa jiena ħanejdilkom il-basic steps ta' kif titlob. Issa dan mhux jiena ġibta mhux minn żniedi, mhux mill-ħsieb tiegħi, dan meta kont għaddejja f'dawk iż-żminijiet tad-diffikultajiet u li kulħadd telaqni, kulħadd abbandunani, Ġesu letteralment ġie ħdejja, l-Ispiritu ta' Ġesu ġie ħdejja u beda jallimni fejjaqni minn depression, beda jallimni kif nitlob, beda jinkuraġġini tinsewx li Alla qatt ma jabbandunak, qatt ma jfallik u qatt ma jitilqek. Gloria lilek missier. Mela fejn wasalt.
L-steps, mela, dawn huma l-steps għal min forsi jrid jieħu nota, dawn huma kif qedtilkom u mhux minn għandi imma minn għand Ġesu, minn għand Alla direttament. Mela, number 1 huwa irringrazzjah. Irringrazzjah tan-nifs, irringrazzjah tal-barkiet, irringrazzjah tas-saqaf li għandek fuq rasek, irringrazzjah irringrazzjah tal-ikel ta' kuljum, irringrazzjah tal-familja, irringrazzjah ta' wek li ġabek hawnhekk ukoll u adottak fil-familja tiegħu. Number 2, faħħar il-mulej, faħħar il-kobor tiegħu, faħħar l-isem fuq kull isem, Alla tal-impossibbli, faħħar. Il-mulej anka jekk taqra s-salmi ukoll juri kif għandek tfaħħar, jiġifieri jekk taqra tista' tuża l-iskrittura stess. Dik qarjili ħafna, iktar ma taqra u iktar ma tuża l-iskrittura, iktar it-talba qed tagħmilha powerful għax qed tuża l-kelma tiegħu stess. Number 3, indem, u le, ħaffilli ta' fejn qastek. Anka fejn ma nafx bihom, għax hemm ċertu affarijiet li jiena ma nkunx naf bihom, maħniex perfetti u perfett. U aħfer ukoll il-dawk li weġġawk, jekk il-mulej jgħidlek tittaħfer biex jinnaħfirlek, aħfer biex jinnaħfirlek. Ir-raba' punt, itlob għal ħaddieħor. Din hija enfasizza li ħafna Ġesu li għandna nitolbu għal ħaddieħor qabel ma nitolbu għalina. Mela l-ewwel titlob għal ħaddieħor u amazing il-barka Alla taqa' fuqek għax inti tidher li m'intix qiegħda tkun egoist, qed tittalla lil ħaddieħor quddiem it-tron u tinterċedi għalih. U itlob għall-trabi, għall-innoċenti, għall-familja tiegħek biex tikseb is-salvazzjoni u wara xi tikiet l-ispirtu. U mbagħad titlob għalik innifsek. Jiena kont nuża ħafna l-iskritturi tas-Salm 119. Hemm twil vera imma hemm ħafna fejn jista' jgħinek fit-talb tiegħek. Imbagħad punt number 6, faħħar il-mulej. Infaħrek missier, infaħrek tal-imħabba tiegħek, tal-fedeltà tiegħek missier, infaħrek mulej qaddis, iva mulej, infaħrek tal-imħabba tant ħabbejt id-dinja li batlu nikaqqiban waħdi li kull min jemmen fih ma jintilibx iżda jikseb il-ħajja ta' dejjem. U faħħar. Mbagħad il-punt number 7, bħala talba tittala f'isem Ġesu jiena tlabt mela talba titlaq lil missier f'isem permezz tal-Ispirtu Alla li jammar fina f'isem Ġesu ta' Nażaret. U ibda prattika kuljum u iktar ma tipprattika iktar tissaħħaħ fil-ħajja spiritwali tiegħek. Mela, grazzi missier. Issa, Ġeremija jgħidilna 17, tittamax fil-bniedem, għax misħutu min jittama fil-bniedem, iżda imbireku min jittama f'Alla. Kemm importanti din l-iskrittura, li nittamaw kull kelma, il-kelma tiegħu, nittamaw il-Alla ħaj. Ġagbu 4-7, is-sottomettu ruħkom għal Alla, iqfulu lix-xitan u jaħrab minnkom, ersqu lejn Alla u jersaq lejkom. Għax ix-xitan les biex jara lil min ħajjibla 2 Petru 2:8. Mela jiena l-ħajja Kristjana nassoċja ma' futboler. Mhux għax jien futboler, talaq xejn. Mela għandek futboler u għandek l-opponent, u l-opponent għandu dak il-ballun f'saqaħ u ħajjixxutjah. U dak il-ballun jiġi f'saqajk. Issa, jekk dak il-futboler huwa futboler għaqli u li jimxi skont ir-regoli li taħ il-coach, dak għandu b'saħħa irid jixxutjah in-naħa l-oħra. B'kemm għandu irid jixxutjah in-naħa l-oħra. Issa l-istess ħaġa, mela dak il-futboler huwa Kristjan. Dak l-opponent huwa x-xitan, l-għadu tagħna. Il-ballun huwa l-qer in-nases tal-għadu u ħajprova jixxutjah. Mela, jekk inti armat sew bil-kelma Alla u inti taf ir-regoli li tak il-mulej, inti l-istess ħaġa titgħamel. Kemm għandek titfa' l-naħa l-oħra minn fejn ġie dak l-affarijiet li tbatlek l-għadu. Issa, jekk Kristjan mhux armat sew u ma jafx jiddexxerni u ma jafx il-kelma Alla, ta x'ħajamel? ħajaqbad dak il-ballun, jorbtu miegħu, imelsu, jorqod miegħu u jorqod ma xoqrux ma taxjaten ukoll. Il-mulej taf xejt, kieku, inti x'in tagħmel ma mela jien hekk gweda, mela jien hekk mandajtek tagħmel, mela jien dak tajtek ir-regoli, ara kemm verament iridu noqogħdu attenti.
Mela, warbu kull xorta ta' ħażen tmix-xejn imniġġes. L-ewwel Ġwanni 2:15-17. Psalm 37, tinkwetax. L-inkwiet huwa dnub. Meta tinkwieta ma tkunx qed tafda lill-Alla. Għax Alla tajt li Alla għalik mhux biżżejjed. U jekk tittoġob lill-Alla imxi bil-fidi. Għax by the way, l-inkwiet ikisrek, apparti li jġib li il-mart ukoll. Ġesu ġej u jisaqsi ħansib fidi fuq dill-art. Għadu attenti aħwa. La tibżax ukoll. Iżajja 41:10. La tibżax jgħidlek il-mulej għax jien miegħek. La titħassibx għax Alla tiegħek jien inwettqek, jien ngħinek, jien nwiżnek bil-lemminija r-rebbieħa tiegħi. Halleluja. Glorja lilek Missier. Il-biża' ħwajja dnub. Il-biża' mhix ġejja minn Alla. L-istess qisek qed tgħid lill-mulej jien ma nafdakx. Fil-kelma t'Alla, il-kelma tibżax qiegħda miktuba għal 365 darba, ġifieri waħda l-kull jum. U nħeġġiġkom biex taqraw, tiddikjaraw din l-iskrittura fuq il-ħajja tagħkom kull jum. 2 Timotju 1:7. Jien m'għandix spiritu ta' biża', imma għandi spiritu ta' qawwa, spiritu ta' mħabba u spiritu ta' rażan fuq in-nifsi. Importanti wkoll li tgergirx, bitgergir id-dejjaq lil-ħadd. Bitgergir id-dejjaq il-ħadd ieħor ta' madwarek. Plus li qed tittellef il-pjan t'Alla fuq ħajtek. L-Iżrajeliti għax ma kienux grati lejn Alla lejla l-missier, imma kienu l-ħin kollu igergru minflok waslu fl-art imweda lill-missier Tom li b'suppost fi 11 il-ġurnata bit-gergir tagħhom waslu wara 40 sena. Minn 11 il-ġurnata għall 40 sena. Mela ħankunu grati dak li għandna u ma nqogħdux ingergru. U faħħar il-mulej, din importanti wkoll. Anke tkun għaddejja f'liema sitwazzjoni għaddej fil-ħajja tiegħek, dejja iġġibx il-problema, tiffukax fuq il-problema, tollix il-problema, iżda qolli l-isem ta' kull isem. Ħalelu, faħħar il-mulej, u ringrazzja, u faħru kull jum. Grazzi Ġesu, il-mulej jammar fit-tifħir. Għalhekk huwa importanti u ta' utmost li waqt il-praise and worship nieqfu nitkellmu, ma noqogħdux fuq il-mobile, iżda nagħtuh l-attenzjoni kollha u nfaħruh fl-ispirtu u fil-verità. Oqgħod attent ukoll xi kliem irid joħroġ minn fommok għax dak li joħroġ minn fomm iniġġes il-bniedem. Aħwa kemm iridu noqogħdu attenti x'joħroġ mill-fomm. U għal kull kelma li toħroġ firħa, kulħadd irid jagħti rendikont tagħha fil-jum tal-ġudizzju. U ma niġġudikawx għax il-ġudizzju għax tiġi ġudikat int. Mela, bażikament qed naraw li kemm hija l-importanza tal-obbedjenza. Sewwa? U x'jirrikjedi magħna. Issa dejjem importanti li dejjem tittaqra il-kelma t'Alla ħalli tkun taf inti x'jirrikjedi fil-ħajja Kristjana tagħna. Grazzi Ġesu. Kolossin 3:12-17 ħanaqraħilkom ukoll jiena ktibta. Mela intom il-mażulin t'Alla, il-qaddisin u l-maħbubin tiegħu ilbsu mela sentimenti ta' ħnina, ta' tiba, umiltà, ħlewwa u sabar, stabru b'xulxin u jekk xi ħadd minnkom ikollu xi jgħid ma' ħadd ieħor aħfru lil xulxin. Bħalma l-mulej ħafer lilkom, hekk għamlu intom u fuq kollox ilbsu l-imħabba li il qofol tal-perfezzjoni. Ħalli slim ta' Kristu issaltan fi qlubkom. Dak is-slim li għalih kontum sejħa biex isiru ġisem wieħed. U ta' dan roddu ħar lill-Alla ħalli il-kelma ta' Kristu tammar sħiħa fikom. Mela din nerġa' ngħidha, ħalli il-kelma ta' Kristu tammar sħiħa fikom. Issa jekk inti ma taqrax il-kelma t'Alla, kif tista' il-kelma ta' Kristu tammar sħiħa fikom? Ara kemm importanti il-kelma biex taqra l-kelma t'Alla. Mela,
Wasalt? Ejja ma nħallux l-għadu jaljenana. By the way, l-għadu jaf il-kelma inside out jaf l-kelma u jipprova jagħmel minn kollox, jipprova jaljenana biex ma nsibux moment biex ma naqrawx, ma nħallux, ma npaxxuħx. Unkompli naqra, u widbu lil xulxin b'salmi u innijiet u bana spirituali u bratti l-ħar kantaw f'qalbkom u innijiet. Kull ma tagħmlu jew tgħidu għamlu kollox f'isem il-mulej Ġesu u roddu ħaj lill-Alla l-Missier permezz tiegħu. Mela, f'Mattew 22 mill-vers 37 sa 39. U dan u l-kmandament kbir u l-ewwel wieħed, halleluja. Ħobb lil mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha bruħek kollha b'moħħok kollu. U t-tieni jixbaħ lilu ħobb lil għajrek bħalek innifsek. U l-istess ngħid. Imma jekk ma ssibx ħin, ilwa ssib ħin tikol ma ssibx ħin biex taqra l-kelma. L-ikel huwa importanti għal-ġisem naturali, ma aktar u iktar għall-ispiritwal, il-kelma l-ispiritwal biex jgħinek timxi fil-ħajja. Mela, darba waqt it-talb ma konniex għadna hekk ma konna qegħdin in-naħa l-oħra ħaż-żebbuġ u kien hemm persuna ħdejja u bdiet titlob hekk. Mulej, jina nħobbok mill qaddis, jina nadurak, jina nagħmel dak li tgħid li inti u f'daqqa waħda kif qegħdinek fit-talb nisma' ċar kristall. U nisma' hekk, jekk verament tħobbni, għamel il-kmandamenti, għamel ir-rida tiegħi. Jekk verament tħobbni, għamel ir-rida tiegħi. U jiena bqajt inħares li ġifieri dan qed jgħidlek. Imma fl-istess ħin mhux qed jagħmel ir-rida tiegħek missier. U qed mela biex tab xejn fi Ġwanni 14, f'Mark 7-6-8 jgħid dawn iħobbuni minn fomhom. Jgħidu li jħobbu imma qalbhom qiegħda il-bot minni. Tal-biża', ma jagħmlux dak li ngħidilhom jien, ma jwettqux dak li nsejħilhom jien biex iwettqu fil-ħajja tagħhom biex jigglorifikaw lil mulej. Di vera tal-biża' aħwa kemm hija importanti l-ubbidjenza, kemm hija importanti l-ubbidjenza. Bl-ubbidjenza jkollok suċċess fil-ħajja tiegħek. Bl-ubbidjenza taqbes il-mewt u l-ġudizzju. F'Romans 6:23 il-ħlas ta' dnub huwa l-mewt. Ġifieri mela jekk inti tkun diżubbidjenti, tkun qiegħed fi-dnub, hekk jgħidlek id-dnub u l-ħlas ta' dnub huwa l-mewt. Mhux sa taqbes il-mewt u laqas il-ġudizzju. Mela, ħanerġa' ngħidha Romans 6 vers 23. Ħlas ta' dnub huwa l-mewt, iżda l-għotja, ir-rigal talla fi Kristu Ġesu hija l-ħajja ta' dejjem. Mela aħwa noqogħdu attenti u ma nibqgħux nagħmlu dak li rridu aħna u dak li jidrilna aħna u x'naħsbu aħna u għax hekk aħna mdorrijin, ma nibqgħux nimxu f'din il-ħajja b'ribelljoni għax il-kelma talla hija qaddisa, hija retta u hija stabbilita fis-smewwiet u la ħadd inbidel għalija u la għalik u għal ħadd iżjed. F'Romans 12 vers 1 għatu li ġissimkom bħala sagrifiċċju ħaj mqaddes li joġob il-Alla dan hu servizz xieraq tagħkom u tieni u la taqblux ma' din id-dinja imma tbidlu bit-tiġdid ta' moħħkom biex tarfu li ma' hi r-rieda tajba u li toġob u perfetta tal-Alla. Mela milux aħwa rċevejt ħolma. Issa, by the way, Alla jkellem il-poplu tiegħu bil-ħolm u hija biblika. Mela rajtek, rajt l-arusa. Issa l-arusa tirrappreżenta il-poplu tal-Alla, sewwa, u rajta bil-libsa tat-tieġ, rajta tila t-taraġġ, rajta mfixkla, ma tafx sa taqbad tagħmel, pjuttost irrabjata. Rajta li ridet tilbes il-velu minflok hawnhekk fuq rasa, imma ridet tilbes il-velu hawnhekk ma' jdejha u bil-velklor jidher. U rajta wkoll
qed tisfen, imma tisfen waħida. Hemm il-mistednin imdawrin magħha, qed iħarsu lejha u hija tisfen, jiġifieri hekk my way. U jiena bdejt ngħid tistenna minuta. Iż-żfin tat-tieġ mhux l-arus u l-arusa jiftħuh fejn hu l-arus. U kif qed tisfen waħida? Il-poplu Talla dik tfisser, il-poplu Talla dak li sejjaħ b'isem Kristjan qed jagħmel li jrid, mhux qed jinkludi lil Ġesu fil-ħajja tagħhom li hija xi ħaġa tal-biża' u miskerħa ħafna quddiem fajnejn Alla u Alla l-Missier fil-ħniena tiegħu iwiddeb u jċanfar għax iħobbok u jekk tibqa' sejjer hekk f'dik ir-ribeljoni Alla jaf x'ikun it-tmiem tiegħek u t-tmiem tiegħek ikun l-infern. U jekk qed tisma' dan il-messaġġ u taħseb li jottalik nħeġġek biex tindem illum qabel għada għax jista' jkun li għada ikun tard wisq. U ara biss jaddilek mill-kurituri ta' moħħok li għax irrepetejt it-talba tas-salvazzjoni inti Kristjan ta' di tod biss għal dawk li huma fuq is-sodda tal-mewt irrepetu t-talba tas-salvazzjoni wara xi ħadd li qed jgħidulhom it-talba tas-salvazzjoni għaluha minn qalbhom u l-għada mietu. Mela Filippins 2:12 aħdmu għas-salvazzjoni tagħkom stess bil-biża' u bit-trejjiet. U ftit qabel Pawlu jgħid obdu dejjem, mhux biss qudiemi, imma obdu anke meta ma nkunx magħkom jiena. Ara kemm għandna bżonn, mhux ġas għax niġu hawnhekk u praise the Lord u grazzi mulej u faħru mulej mbagħad il-ġimgħa kollha nagħmlu kull dak li rridu, ma il-ġimgħa kollha rridu nkunu obbedjenti. Mela, f'Luqa 13 vers 24 tħabtu biex tidħlu mill-bib id-dejjaq għax ħafna ngħidilkom iffittxu jidħlu u ma jkunux jistgħu. Vers ta' wara, u meta darba sit id-dar ikun qam u għalaq il-bib u intom tkunu qegħdin minn barra tibdew tħabtu l-bib tgħidu kilna u xrobna qudiemi, kallimna fil-pjazzett, morna River of Love, tlabna, morna nivanġelizzaw, morna hekk u morna hekk. U jgħidilhom ma nafkomx. Warbu minni intom il-koll li tagħmlu l-ħażen. Hemm ikun hemm biki u teżżiż ta' snin. U meta taraw l-Abraham u l-Iżak u l-Ġakob u l-profeti kollha fis-saltna Talla u intukom infuskom mitfuwejn barra. U f'Mattew 25:30 Alla jordna lill-anġli u jgħidilhom ixħtu l-qaddejja tiegħi, il-qaddejja li ma jiswix fid-dlamijiet ta' barra. Hemm ikun hemm biki u teżżiż ta' snin. Issa, ħanduru għal dal-ktieb. Dal-ktieb huwa taħdux for granted li qed jinbih bil-Malti hawnhekk, aqrawh u ħudu bis-serjetà. Ħanispjega x'inhu id-dlamijiet ta' barra. Id-dlamijiet ta' barra huwa post fl-infern, huwa post tal-biża' u nitlob li ħadd ma jmur hemmhekk. Mela, page 51. U Ġesu qal, dan il-post jissejjaħ id-dlamijiet ta' barra, huwa post fl-infern. U din il-mara li sema l-pastor li Ġesu għażilha biex tmur fl-infern u tikteb dan il-ktieb, grazzi Ġesu, qed tispjega hekk. Bdejt nisma' l-fiq u teżżiż ta' snin. Mela x'għadna kemm naqraw fil-kelma f'Mattew 25:30. Ixtu l-qaddejja li ma jiswew xejn fid-dlamijiet ta' barra hemm ikun hemm biki u teżżiż ta' snin. Mela, u qalet bdejt nisma' l-fiq u teżżiż ta' snin. Fl-ebda post ieħor ma kien hemm daqshekk nuqqas ta' tama u tant disperament daqskemm ħassejt hawnhekk. Il-ġgant li kien qudiema ma kellux ġwienaħ, kien jidher li fih xi 30 pied, oli u kien jaf eżatt qed jagħmel. Mela, ħanaqbes kien hemm in-nar f'nofs din id-diska, għax kellu bħal diska f'idejh u xellugija u kien qiegħed idur bil-mod f'din id-diska mollija fil-oli bħal li kieku kien lest biex jitfaħħa. Kien hemm in-nar f'nofs din id-diska u l-ġnub kienu suwed faħma. Dan il-ġgant kien qiegħed iżomm din id-diska minn taħt u l-tewa aktar il-qoddim sabiex jikseb bilanċ aħjar.
Di qalet ħassibt bis-seta kien dan il-ġgant u x'kien se jagħmel u Ġesu ara f'ħsibijieti u reġa' qalli hawn huma id-dlamijiet ta' barra. Ftakar xi tgħid il-kelma tiegħi u li tas-salta jintafgħu fid-dlamijiet ta' barra u jkun hemm biki u teżżiż ta' snin. Mulej staqsejtu. Jiġifieri hawnhekk hawn il-qaddejja tiegħek? Iva qalilha Ġesu. Għaddejja li tawni darhom wara li sejjaħtilhom, għaddejja li ħabbew id-dinja aktar minni u reġgħu marru jitmeku fil-ħmiġ ta' dnub, għaddejja li ma rridux joqogħdu għas-sewwa u qdusija. Ikun aħjar li wieħed ma jkunx jafni milli jsir jafni u jitlaqni wara li jkun beda jaqdini. Emminni qal Ġesu, jekk int dnibt għandek avukat mal-missier, jekk int tindem minn dnubietek jiena nkun fidil u lejali biex innatfek minn dak kollu li jkollok ħażin. Iżda jekk ma tindimx jien niġi għall-arrida u int tiġi maduda ma' dawk li ma jemnux u mitfuha fid-dlamijiet ta' barra. Ħarrist lejn dan l-anġlu ħażin hekk kif waddab din id-diska kbira l-bogħod fid-dlamijiet. Il-kelma tiegħi tfisser da Ġesu qed jgħid, il-kelma tiegħi tfisser eżatt dak li nkun qed huma jiġu mitfuha fid-dlamijiet ta' barra. Mbagħad minnu fih Ġesu jien konna fl-arja nsegwu din id-diska li kienet għaddejja fl-ispazju, wasalna fuq ix-xifer ta' din id-diska u konna waqfin inħarsu lejn in-nofs tagħha. U fin-nar li kien jinsab fiċ-ċentru ta' din id-diska kien jidhru nies, jomu il-fuq u l-isfel, jitilgħu jinżlu mal-mewġ tan-nar, ma kien hemm l-ebda demonju jew spiritu iżda erwieħ biss jinħarqu f'dan il-baħar tan-nar. Aħwa ma naħduwix for granted, din hawnhekk għandna barka immens, għandna talim immens, il-Ġesu tagħna kollox. Ħanieħduha bis-serjetà għax Ġesu ħada bis-serjetà wkoll, salla palina bis-serjetà. U Ġesu ma ġiex biex jagħmel ir-rida tiegħu, imma Ġesu stess ġie biex jagħmel ir-rida t'Alla. U flut 5 mit-8 sa 9 jgħidlek għalkemm kien iben Ġesu, għalkemm kien iben tgħallem l-ubbidjenza minn dawk il-ħwejjeġ li bata u billi kien magħmul perfett sar il-kawża tas-salvazzjoni ta' dejjem għal dawk kollha li jobduh. Mela sar kawża tas-salvazzjoni ta' dejjem għal min? Għal dawk li jħobbuh, mhux għal dawk li morru kontra ir-rida tiegħu. Ma naqtawx qalbna aħwa, Ġesu kollox tagħna. Ħanibqgħu sħaħ fil-kelma tiegħu, tagħna l-kelma, tagħna l-Ispirtu t'Alla, tagħna l-isem ta' Ġesu, tagħna d-dem ta' Ġesu. Ma neħdu xejn for granted, għandna din l-opportunità wkoll dan it-tagħlim huwa immens, kbir. Ma nafx hekk nistax nagħlaq naħseb, alright. Mela, għandna dan il-ktieb ukoll ma neħdux for granted aħwa dan il-ktieb għalkemm jingħata b'xejn, imma importanti li ma naqbdux nitfgħu fuq l-iskaffa hekk u waqrawh. Dan il-ktieb. Dan huwa importanti wkoll jagħmel il-weda ta' Kristu, l-weda x'għamel Ġesu għalina fuq is-salib. U huwa miktub mill-qawwa tal-Ispirtu Santu. U hawnhekk kif qegħdin hawnhekk ukoll nista' ngħid ukoll it-talba tas-salvazzjoni. Ma nafx hekk il-pastor nitlob? Okay. Mela, min jixtieq jimxi, mela jibda jimxi fl-ubbidjenza, nħeġġitkom biex tgħidu din it-talba warajja u anka minnu ġdid jgħid din it-talba warajja u jekk verament inti tixtieq li ismek ikun miktub fuq il-ktieb tal-ħajja u tkun ċert li inti salvat, nqumu bil-wifqa u flimkien ngħidu din it-talba. Mela, Aziz Missier Etern, jien niġi għandek għax jien midneb, illum naraf li ma nistax insalva li l-nifsi. Neħtieġ salvatur personali. Ġesu ibn Alla-l-ħaj. Nitolbok salvani. Issa stess. U aħfir li d-nubieti kollha tiegħi.
tal-passat, tal-preżent u tal-futur. Irrid nitwilet mill-ġdid. Irrid nesperjenza dik il-ħajja ġdida li int biss għandek is-seta tagħtini. Int wet permezz tal-kelma qaddisa tiegħek li jekk jien nemmen b'qalbi kollha u nistqar fommi li Ġesu huwa Sidi il-Mulej u s-Salvatur tiegħi, jiena nsalva żgur. Għalhekk jiena sa nistqar minn qalbi li Ġesu Kristu u l-Mulej u li bentalla u biss u s-Salvatur tiegħi. Nemmen li inti Ġesu batejt għalija, mit minn floki fuq is-salib u ħallast il-prezz bisħiħ. Meħtieġ biex nakwista il-maħfra ta' dnubiet sabiex jiena personalment nista' nesperjenza il-ħajja ta' dejjem. Ġesu, nitolbok issa stess biex tiġi tgħix f'qalbi u timlini bil-preżenza tal-Ispiritu Qaddis tiegħek. Għatini l-qawwa u Mulej li nimxi miegħek u li nservik u li nħobbok tul ħajti kollha. Mulej Alla, inti tajt l-aħjar għalija, ejni biex jien ukoll natik l-aħjar f'kollox matul ħajti. Bħalma int o Ġesu mit-talija min issa l-qudiem irrid ngħix għalik sakemm ninaqat miegħek għall-eternità kollha. U f'isem Ġesu Kristu nitlob dan. Grazzi Massier. Amen. Amen. Il-Mulej jinqeda kull wieħed u waħda minn għaddejja tiegħu biex jgħaddi messaġġ li jekk intom qed tindunaw dal-xahar huma messaġġi ta' preparazzjoni. Qed tindunaw li dawn huma messaġġi dal-aħħar xahar qisu l-Mulej qed jippreparana biex niltaqgħu miegħu. Il-Mulej tikom jagħti l-grazzja lilna l-koll li diġà dajilna. Imma aħna jdu nilqgħuha u dawk li jsegwu fuq televiżjoni x'il-Vanġelu semgħu ħafna nafu. Imma ftit huma dawk li jażlu. Ħafna huma dawk li huma imsejħin. Imma ftit huma dawk li huma il-mażulin. Il-mażulin mhux għax Alla qatt jagħmel il-dajva il-dale. Għax ftit huma dawk li semgħu u kienu għaqlin u għallu jina l-lum din hija l-ġurnata tas-salvazzjoni tiegħu. U hemm min għallu mhux għalissa x'għadni żgħira x'irdin gawdi. U jien mhux issa xi nadbaqali. U ma nħossni mhux għalissa. Kemm intaqa' ma nies jgħidulu mhux għalissa. U le mhux issa. U qatt ma darhom. Daw nidmu. ħafna minnhom mietu. Qatt ma qithom River of Love. River of Love biss tista' salva? Le. Is-salva jekk vera ddur lejn Kristu. Imma jekk inti ddur lejn Kristu, nassigurak li x'imkien bħal River of Love trid tkun. Issa jew River of Love jew xirka, assemblea, dar fejn hemm il-poplu Alla. Żgur. Għax jekk tibqa' waħdek, għandi dubju kemm int salvat. Għax m'intix imsejjaħ għal waħdek. Inti msejjaħ parti minn ġisem ta' Kristu. Allura minnu waħdu, u jekk inti tara dal-programm, tara dal-messaġġ tgħid jiena bejni u bejn il-Mulej. Problema hija tiegħek għadek m'intix salvat. U għadek m'għandek l-ebda interess toġob u tobdi lil sidek. Kristu jgħallem fil-Matteo 28. Morru mad-dinja kollha x'għandu l-Vanġelu. Għamduhom f'isem il-Missier, l-Ibn u l-Spiritu Santu. U daw kollha li jemnu għalmuhom dak kollu li għallimkom jien u għalmuhom jobdu dak li għallimkom jien. Mhux li tkun taf fuq Ġesu,
imma li tkun taf lil Ġesu. Mhux li tkun taf x'tajt il-Bibja kemm intaqa' ma' nies. Jien naf tal-Bibja, jien naf għall-Bibja kemm darba rajta. Jew rajta ma tkun sekondarja. Tkun taf l-awtur tal-Bibja. Tgħix miegħu, timxi miegħu. Jekk tiżbalja tittindem mal-ewwel. Ħalli tgħix ħajja salvat. Illum jekk inti dak kollha li intom smajtu l-messaġġ, il-kelma ta' li l-mulej wassal permezz ta' Romina hija kelma ta' twissija u kelma profetika. U hija kelma li tgħidilna wake up. Għalija wkoll, għal kulħadd. Hawn ħafna mexxejja. Hawn ħafna mexxejja. Hawn ħafna saċerdoti. Hawn ħafna qassisin. Hawn ħafna sorijiet li Alla kollha jsalvaw. Imma mhux kollha ħajsalvaw. Hawn pastors. Jekk jiena nżomm f'qalbi l-odju u n-nuqqsa maħfra, jien pastor, nista' nsalva? Jekk jien qed nagħmel dnub u qed ngħix fih mingħajr ma nindem, nista' nsalva volja pastor? Il-kelma li qalet Romina li jgħid il-kelma tal-Alla ma titbiddel għal ħadd. Alla huwa ġenerus ma' kulħadd min isejjaħlu. Imma jekk ma sejjaħlux. U l-lejla intom kollha kemm minnkom. Innexxi nħeġġitkom. X'għandu l-Vanġelu. Ejdulhom. X'għandrulhom. Ejdulhom il-verità. Mingħajr Kristu il-bniedem ħajintilef. U tintilef l-akbar għadu tiegħi laqqas nixtiequ jmur l-infern sija aħseb wara l-eternità. Tolbu mija, jekk hawn xi ħadd illejla tgħidli pastor jiena din it-talba għamilta minn qalbi għall-ewwel darba llum tajt ħajti lil Kristu, tlabt ma' Romina. Hawn xi ħadd għal dik it-talba llum minn qalbek l-ewwel darba. Tajt ħajtek il-Ġesu llum olli dej. Grazzi mulej, hawn xi ħadd ieħor. Jekk inti tgħidli pastor illum itlob miegħi, itolbu miegħi biex jiena naqba din il-ħajja li l-mulej sejħli għalija, verament nibqa' nħares il-qudiem u nħares lura. L-unika dnub li Alla ma jaħfirx huwa dak id-dnub li inti ma tindimx minnu konxjament. U l-unika dnub li ma jaħfirx Alla huwa dnub li jekk tirreġetta lill-ibnu. Jekk tirreġetta lill-ibnu m'għandekx maħfra. U qed ngħid dal-kliem tgħidli mhux ovvja nagħmla fuq. Le aħwa. Hawn ħafna nies fuq it-televiżjoni Maltija jippritkaw l-ereżijiet, il-gideb sfaċċat li ma jonorax il-Alla, jgiddeb il-Alla, jittwistja u jbiddel il-kelma ta' Kristu. U min huma dawk? Tistħix tkellimhom face to face. Tistħix jekk hemm bżonn qabad il-Bibja u ċanfarhom biha. Bil-kelma ma mhux b'tax taħseb int. Bil-kelma. Tibżax. Ejn itolbu għalina, ejn itolbu għal pajjiżna, itlob minn qalbek u jitolbu warajje. Ejlu missi qaddejs. Il-kelma li smajt il-lejla hija twissija ta' mħabba oħra għalija. La tħallinix ninsija. Spiritu Santu fakkarjeli. Għatini qalb għalik mulej. Illum minn qalbi mhux ngħid iva biss lil Ġesu, imma ngħid iva għar-rida tiegħek mulej. U bħal Marija ngħidlek minn qalbi ħajsir minni skont kelmtek dak li trid int. U minn qalbi ngħid xitan itlaq minn ħajti, ma rrid ikolli xejn x'naqsam miegħek u ma rrid xejn minn dak li għandek int f'ħajti. Kull vizzju, kull dnub, kull spiritu pervers imniġġes giddib u kull spiritu ħażin ieħor ġej minn l-infern. Niddivorzja li l-nifsi minnek għax inta Ġesu Kristu. Qalbi kollha, moħħi kollu, ħsibieti kollha u ġismi kollu
Jien ta' Ġesu Kristu. Nirringrazzjak mulej tal-kelma tiegħek. Nirringrazzjak li inti ma tikdibx. Għax inti jett li min isejjaħ li sem il-mulej. Isalva. Illum jien tiegħek mulej. Grazzi tal-li salvajtni. U kompli jaħdem fija u dak kollu li mhux ġej minnek. Għaċtu. Għallimni nħobb dak li tħobb int. Għallimni nobot dak li tobot int. Għallimni nħobb il-poplu tiegħek. Għallimni nħobb il-knisja tiegħek. Għallimni nħobb il-kelma tiegħek mulej. U għallimni nobot id-dnub, nobot l-demonju, u nobot il-ħazen kollu. Għatini qalb għalik mulej. Għatini qalb għalik mulej. Fisem Ġesu Kristu. Amen. Halleluja. Grazzi mulej. Daw kolla ta' YouTube u Facebook, grazzi tal-li kontu manna l-lejla. Il-paċi ma'kom narawkom l-4 u s-sif il-7 ta' flasġija, il-ħad fil-ħodu flasġa, jekk inti tixtieq timxi mal-mulej u m'għandekx dar spirituali, ejja naqgħod ma' ġewwa